All right. Mela, grazzi ħafna Michael Fenech tal-li inaqat miegħi għal din l-intervista illi ħankun qed nagħmel miegħek u llum Michael Fenech qiegħed magħna hawnhekk għaliex kien l-illustratur ta' l-ktieb Getsu li introduċejna fl-aħħar intervista ma' Alfred Buttigieg li kien parteċipi fl-antoloġija tal-Eterotoram 4 u ddiskutejna ma' Alfred fl-aħħar intervista kemm il-novella dik il-qtajra, il-poeżija propjament imma hija storja qasira ngħidu hekk illi miktuba fi stil ta' poeżija u ġiet ippubblikata fl-antoloġija tal-Eterotoram 4 u b'relazzjoni ma' dik il-qtajra tkellimna fuq Getsu għaliex Getsu huwa simili ħafna ta' u l-karattru prinċipali li huwa Getsu huwa simili ħafna wkoll tal-karattru prinċipali ta' dik il-qtajra. U meta nkiteb jew ħankun iktar preċiż meta ġie ppubblikat fl-1982 Getsu ġie ppubblikat b'illustrazzjonijiet sbieħ ħafna u interessanti ħafna, ġifieri kważi kull żewġ paġni għandek xi illustrazzjoni u l-illustrazzjonijiet huma jagħtu atmosfera, ikomplu jagħtu atmosfera tajba ħafna lill-ktieb. U dak kif konna ngħidu l-aħħar darba huwa ktieb illi baqa' jisu fil-kexxun għal ħafna żmien, ma tkellimniex fuqu, ma tantx mexa dak-ktieb u issa qisu qed nerġgħu nirxuxtawh. Michael, inti ma tiġix mid-dinja tal-kitba, tiġi mid-dinja tal-arti, naf li tagħmel qed tagħmel xi teatru wkoll ma' Alfred. Biex nibdew. L-ewwel ħanejdwek l-ewwel it-tieni ħajja professjonali tiegħi hija teatru. Eżatt. Tista' tgħidilna ftit fuqek jekk jogħġbok għax forsi is-segwaċi tagħna ma tantx huma familjari miegħek. Le, jiena m'iniex persuna pubblika xejn. Qatt ma nfittx li nkun pubbliku. U xogħli dejjem ikun bħala direttur wara l-palk, qatt ma nkun quddiem il-palk. Ili naħdem it-teatru iktar minn 40 sena. Jiena bdejt bħala teacher, ħadd id-degree, kont teacher, ovvjament kont nagħmel it-teatru. Bħala teatru għamilna ħafna avventuri, ma ħanejlek il-ħajja professjonali fil-qosor ħafna. Minn teacher imxejt fost affarijiet oħra kont il-general manager tat-Teatru Manuel, imbagħad għamilt żmien bħala training and development, li huwa x-xogħol tiegħi professjonali, u mbagħad għamilt il-kumpanija tiegħi u kont nofri management development bħala u llum pensjonat. U naħdem iktar milli kont naħdem meta kont full time. Naħa l-oħra mbagħad mill-lat artistiku iva l-ikbar area tiegħi ta' kif nesprimi ruħi artistikament kien it-teatru. Fil-79 konna qed naħdmu l-Lyceum Youth Theatre. Dak iż-żmien kien jaħdem f'dak li hu llum l-MITP, il-Belt, l-Università l-Qarima. Imbagħad minn hemmhekk għamilna teatru u teatru għamel 4-5 snin tajbin ħafna fejn kienet ella l-iktar xogħlijiet avantgard, politikament kommessi ħafna, konna nikkummentaw eżatt fuq l-affarijiet li qed jiġru jinnaf meta qatlu Nardo De Bono ftit wara, litteralment ftit wara, tellajna Accidental Death of an Anarchist ta' Dario Fo, li bażikament hija eżatt l-istess. Konna ntellaw ħafna xogħlijiet li huma politikament espliċiti ħafna. Ubu, per eżempju, Ubu bil-Malti, adattazzjoni ħielsa ta' Alfred u tiegħi. Konna nkunu, teatru kien mod ta' kif nesprimu kemm l-arti manka kemm our social commitment. Jien imbagħad fil-2001 bdejt nagħmel il-Festival ta' Satira Bla Condition li għaddu jsir sal-lum.
Illum sar iktar spettaklu fih ħafna satira, imma wkoll żied l-element ta' umorizmu u ta' spettaklu. Beda ħafna iktar bħala satira. Fil-fatt fil-2001 l-ewwel tema kienet Malta qed tipprova tidħol fl-Ewropa u kull darba ma jirnexxielix. Anyway, u insomma, basically hekk. In the meantime, ukoll kont inħobb l-arti viżiva. Għamilt masters in curating contemporary art minn Centre St. Martin's, Londra. U ħdimt immentorjajt numru ta' artisti żgħażagħ Maltin fix-xogħol tagħhom ta' artisti viżivi. Dak huwa ftit il-background tiegħi. U fi żmien illi Alfred iltaqa' miegħek u qallek tista' tagħmel l-illustrazzjonijiet ta' Getzu, kif kienet l-istorja? Kif żviluppat? Sta tgħidilna l-istorja? Ma kienet jekk, jiena u Alfred immorru lura sal-primarja. Ġifieri jekk illum it-tnejn li aħna għandna 66 sena, qed nitkellmu ħbiberija ta' 60 sena. Li ġifieri bqajna nżommu, insostnu għadna sal-lum reliġjożament nhar ta' Sibt niltaqgħu u nieħdu fl-ixkun inbid. Ġifieri aħna il-ħin kollu niddiskutu u nitkellmu fuq affarijiet. Meta konna niżgħar konna ħafna iktar idealisti, konna nitkellmu fuq il-meaning of life u l-eżistenzjaliżmu u Alla u mhux u għalfejn qegħdin hawnhekk u ta' żgħażagħ mimlijin bil-ħeġġa, forsi llum ikkalmajna ftit. U Getzu u dik il-qtajra u hekk huma riflessjoni ħafna, mhux qed ngħid biss tad-diskussjonijiet ovvjament, imma ovvjament tal-awtur. Illi ġifieri jekk m'għandux xejn Alfred jien kif qed ngħidlek ġifieri naqra ħsew, huwa bniedem li huwa ta' saqqu fommu it-tik eżatt dak li jħoss ma jdurx mal-lewża u artistiku issimu ġifieri kemm dik il-qtajra u kemm Getzu u kemm ovvjament it-teatru tiegħu kollha għandhom jużaw dak l-artifiċju li qed jgħid ħaġa permezz ta' oħra. Okay, ġifieri Getzu huwa teżi eżistenzjalista totali. Fil-verità, tajjeb ma nafx jekk tafx, hemm teżi fuq Getzu u l-eżistenzjaliżmu ta' Elaine Caruana kienet saret fi-2010 u jien kont it-tutor tagħha. Jiġifieri meta konna qed dak iż-żmien ukoll tajjeb li kont li forsi nsemmi, jiġifieri mhux għax xi proud ħafna, imma konna naħdem ħafna bil-watercolors, illustrations u affarijiet hekk, konna nagħmel posters u hekk. Imbagħad ma bqajtx. U ġifieri kienet biex ngħidlek kważi a natural result ta' ħbiberija tagħna u jinnaf kif naqbad impoġġija tat-talenti differenti tagħna illi nikkollaboraw ħafna hekk. Pereżempju, anka f'dik il-qtajra jien komplejt naħdem xi illustrations għaliha li kienu differenti ħafna mill-istil li mbagħad Freddy mara għalih li kien totalment naif. Tiegħi kienu ħafna iktar ishom Ralph Steadman hekk goffi bil-titch piece u hekk. Imma kont indum u Alfred huwa bniedem li jagħmel l-affarijiet hekk iridu jsiru issa trid issir u mexxa ġifieri. Fl-illustrazzjonijiet ta' Getzu, naturalment jekk tarahom bajnej tal-lum, il-kwalità hija batuta ħafna, ġifieri, imma t-teknoloġija ma kienx hemm kieku llum għandi t-teknoloġija li dak iż-żmien kelli din it-teknoloġija tal-lum, kieku kienet tkun ħafna aħjar fis-sens il-line drawings kienu joħorġu aħjar dawk it-two-tone printing ħareġ ħafna grease, kienu jkunu ħafna iktar x'ismu. Li nista' ngħid fuq l-illustrazzjoni tiegħi hija li iktar milli
purament illustrazzjoni, kienet interpretazzjoni. Per eżempju, jekk qed tara l-istampa tal-Berawt jaqbes, jimpoġġejtu ġo film strip li bażikament biex nuri kemmu fast. Illi inti f'sekonda dana mexa ħafna waqt li film strip kieku irid ħafna iktar. Ġieli kon nuża dawn il-ħafna hekk mela Getsu mitluf tara stampa kollha mimlija sinjali tat-toroq u qed iħares hemmhekk. Ġieli kollha kien hemm dak il-ċismu. L-aħħar illustrazzjoni hija Getsu letteralment qed jisfaxxa. Li allura li użajt inks fuq karta mxarba u din il-link allura tinfirex u Getsu m'għandux linji linka qed tisfuma bħalma kien qed jisfuma hu. Jiġifieri kienu interpretazzjonijiet artistiċi ta' dak iż-żmien. Bażikament naħseb il-vantaġġ li wkoll li kellna hija li konna nidħlu għalihom l-affarijiet bir-ras u kellna ċertu ngħidu hekk kuraġġ artistiku. U x'differenza tara ma' dik il-tajra allura bħala karattru? Inti stess qed tgħid li l-illustrazzjonijiet ta' dik il-tajra huma iktar goffi, ngħidu hekk. U din hija wkoll l-istess differenza illi kien għamel Alfred fl-intervista li għamilt miegħu. Illi hu wkoll beda jgħid illi dik il-tajra il-karattru ta' dik il-tajra huwa iktar goff minn Getsu li huwa iktar li qalbu tajba u. Bla dubju. Iktar mill-kelma goff, f'dik il-tajra hemm element ta' naivity kbira. Li u again, kultant il-naivity tista' tfisser ukoll li tkun goff fis-sens li ma toqgħodx taħsibhom. Li għamel sabeħ ħafna fl-ewwel edizzjoni ta' dik il-tajra kien illi peress li għamel kollox handwritten u anke mpinġi minnu stess, allura kien hemm ċerta kontinwità stilistika u estetika. U in-naivity ħadet meaning ieħor hemmhekk minħabba il-fatt illi ġej mill-awtur stess. U qed takkumpanja l-kitba stess. Allora kienet quite interesting ġifieri. U staħseb inti bl-iżvilupp tal-karattri bej Getsu u dik il-tajra. Hemm qisu qabża kbira bejn iż-żewġ karattri imma xorta għandhom xi affarijiet li huma komuni għal xulxin, bħal eżempju tnejn li huma karattri vulnerabbli ħafna għax dawn huma karattri żgħar f'ċirkustanzi diffiċli, ovvjament naturali, f'termini naturali għaliex jistgħu jiġru ħafna avvenimenti differenti li jistgħu jkunu ta' dannu, eċċetera. Ġifieri Staħseb fuq daw il-karattri u fuq l-iżvilupp, għax jisu Alfred bena karattru, bena Getsu, u mbagħad żviluppa karattru ieħor, imma dawn iż-żewġ karattri għandhom ħafna similaritajiet għalkemm differenti wkoll. Jien naqrom fid-dawl tal-filosofija li tibbekjom illi it-tnejn huma kemm għandhom mill-element ta' filosofija stoika, l-stoiċiżmu illi speċi nibqa' determinatu, nibqa' anke element pożittiv ukoll. U parallel magħha il-filosofija eżistenzjalista li wkoll tgħidlek isma' inti qiegħed hawn you make your own meaning, there isn't a meaning ready for you, taf kif m'hemmx xi ħaġa lesta jew xi ħaġa li inti tiskopri, inti tikkrea is-sens tiegħek fl-univers. L-univers bla sens. L-univers la jafek, la jħobbok, la jobodok, inti qiegħed hemm imdender imma inti tittamlu imbagħad u il-valur
tiegħek ta' ħajtek u tal-eżistenza as opposed to l-essenza tiegħek sart. Kienet illi l-effort li tagħmel. Ġifieri inti għax tagħmel effort. U naħseb illi iż-żewġ karattri kemm speċjalment Getzu, fl-opinjoni tiegħi Getzu huwa fuq livell totalment ogħla minn dik il-tajra. Tajra huwa a very emotional thing. Ifakkarna ħafna f'Ted Hughes, fil-bidu ta' Ted Hughes, very emotional u jisħet u kollox. Waqt li Getzu huwa ħafna iktar tranquill, huwa ħafna iktar kalm, jagħmel ħsibijiet jevalwhom u jistudjhom. Ġifieri Getzu huwa very kumpless ħafna. Waqt li dik tajra huwa pretty linear dan. Dak iż-żmien meta rajt il-Getzu, x'influwenzi u x'letteratura taħseb li kienu influenti għalik? Għaliex qed nistaqsi dil-mistoqsija għaliex Alfred għalli li ma kienx jaqra bil-Malti, għax ma kienx jogħġbuh l-affarijiet li kienu joħorġu bil-Malti. U Getzu huwa xogħol ħanajtek filosofiku u rari kollna xogħol filosofiku fil-letteratura Maltija. Ġifri interessat ukoll inkun naf. X'kienu l-influenzi tagħkom dak iż-żmien, speċjalment l-influenzi letterarji. Issa inti peress l-illustratur, nassumi li wkoll għandek iktar influenzi artistiċi. Ma nistiq inkun naf. Iva u le, fis-sens naħseb illi kemm jienu kemm Alfred konna naqraw ħafna u nitkellmu ħafna. Jien ħanitkellem għalija, jiena ċertament konna naqra ħafna. It-teatru meta kont żgħar konna naqrah, meta skoprejt l-assurd u mbagħad bdejt naqra l-eżistenzjalisti u kont għadni żgħir ħafna, jitlift il-missieri ta' 13-il sena u ovvjament laqtitni u bidlitni ħafna. U kon naqra ħafna dawn dan it-tip ta' xogħlijiet. Meta skoprejna kemm jien kemm Alfred it-teatru tal-assurd minn Pinter l-assurd huwa isu moħbi u threatening imma minn taħt. U nies fejn l-assurd huwa ħafna iktar in your face bħal Beckett u bħal Ionesco u dawk l-assurdisti Franċiżi. Konna naraw ħafna permezz tal-ICU New Theatre u teatru dawn kienu jitilgħu regolari, niftakar Peter Busuttili tella Arabal, jien intella Beckett, Freddy tella Beckett. Ġuri konna mhux biss naqrawhom bħala eżerċizzju, kważi ngħid li konna nipprattikawh. Mill-lat artistiku, definittivament, imma, again, konna ġenwina ħafna u allura konna nemnu ħafna dak li qed ngħidu, din l-idea tal-assurd u tal-pożizzjoni tagħna viżavi l-affarijiet ta' madwarna. L-nisa Italija wkoll jien kont iktar ukoll kif tgħid kont nażel xogħlijiet politikament impenjati ħafna, bħal pereżempju minna fil-Marasad ta' Peter Weiss, li għandek din il-ġrida bejn mara li huwa s-simbolu tal-ideali komunista, komunali, u Sad li huwa s-simbolu tal-ideal individualista. U dawn għandhom din id-diskussjoni b'mod teatrali u viżiva ħafna waqt din il-play. U Burwali jadwar l-abbuż tal-poter. Ġifieri kienu kollha hekk u kienu jitilgħu fi żmien nitkellmu s-sarna 80s, ġifieri kienu jitilgħu fi żmien fejn verament konna nħossu li għandna bżonn li dawn il-kliem, dawn l-affarijiet jingħaddu pubblikament.
It-tini l-impressjoni. Jena minix persuna illi nifhem fit-teatru, xina persuna li ġi mill-letteratura u mill-kodba u daw l-affarijiet. U Alfred, għal-kem jien nafu permess tal-kodba naf li Alfred jikteb id-drammi u kollu jipproduċi teatru. Ma qed tini l-impressjoni illi fis-snin 80 kien hemm iktar affarijiet interessanti fit-teatru milli fil-letteratura. Jisu fil-letteratura Maltija fis-snin 80 ma kienx hemm dik il-grinta politika ribelluża, ma kienx hemm dik. Kien hemm forsi nies bħal Dorin Mikallef li qed jagħmlu xi ħaġa differenti. U kienet importanti u sinifikanti ħafna. Ma naħsibx li kien hemm dak in-nar ħanajdu hekk ta' xi moviment letterarju li huwa involut ħafna politikament. Isu qed ittini l-impressjoni li fit-teatru kien hemm iktar involviment politiku. Naħseb li vera, naħseb li vera. Ovvjament bajz, għax jien kont hemm, allura nippuxxa dik l-aġenda li kemm konna speċi kif tgħid, kemm konna into it u konna up for it aħna. Imma vera, ma kienx hemm xi affarijiet kbar, u ġifieri wara l-moviment qawwi letterarju naħseb u s-60s u hekk fejn kien hemm dak ix-shock effect ukoll. L-affarijiet il-ġodda fit-teatru kienu jsiru. Għax u bat kienem numru ta' gruppi, ġifri kienem fit-teatru Henry Dog, per eżempju, ta' Mario Vella, li kienu ħobbitella ħafna l-Brecht, jien kont nħobb ħafna l-Brecht, jien għadni sal-lum, ġifiri nsegwi, jien għandi t-tifel jan Berlin, immur nara ix-xogħlijiet ta' Brecht on a regular basis, u kif jabdejt jawhom u kollox. Ġifiri, nerġamu l-ura għal-Iwa, naħseb li fit-tmeninijiet definittivament kien hemm ħafna friskezza fil-produzzjoni teatrali u kien hemm erba' affarijiet tajbin ħafna. Per eżempju, jien kont ellajt l-opera ta' Tliet Ħabbiet ta' Bertolt Brecht. Kien hemm ħafna affarijiet hekk bħal dawn, jiġifieri. Minnaħa tal-arti imma mbagħad. Kemm inti involut u kemm kienet involuta politikament mbagħad ix-xena artistika x'anka fuq dak il-qasam forsi jien ma tantx informat tgħidilna. Bħala visual arts, l-arti viżiva, l-arti plastika. Eżatt. Minix esperto, minix sa' niklejmja, pero m'għandix impressjoni li kien hemm xi affarijiet kif tgħid ħafna. Kien hemm ta' u ma nafx bħal l-ismiet qed jaħerbuli bħalissa, ma kien hemm xi affarijiet interessanti. Forsi anke ftit iktar tardi nies bħal Vince Briffa, Austin Camilleri, kollha għamlu xogħlijiet politikament kif tgħid li qed jikkummentaw politikament. X'ismu ma naf l-artist jillustra l-kodba tal-Merlin. Portelli. Portelli, bravissimu. U għamel xogħlijiet b'dak il-umorizmu u Portelli. Bellezza u bravissimu. Ġuri, kien hemm id-dati nitfixkilhom ngħidlek il-verità, minix dak l-espert li nista' ngħidlek hekk. Però ċertament żgur li qed ngħidu fl-aħħar tas-sebgħinijiet u sa 86, 87 kien hemm perjodu biss nista' ngħidlek illi jara bejn l-82 u l-84 għat-teatru tella 24 produzzjoni differenti f'sentejn, jiġifieri average ta' waħda fix-xahar. Waħda wara l-oħra, aħna konna nagħmlu small scale productions, konna naħdmu ġo Tinje, ġo waħda minn dawk l-stores tal-ammunition hemmhekk li kien hemm dak iż-żmien.
kellna żewġ tikmama ħdej xulxin, waħda minnija it-teatru u l-oħra minnija l-backstage, kollox għamilna aħna, niftakarni literalment ġifieri nibni il-konsol ta' dawn bnejni ħaħna nixtri l-biċċiet u nwaħħalhom flimkien. Iddubbajna ftit dwal mill-kultura, dak iż-żmien, dendinnihom, xtrajna ftit seats meta Leading Cinema waqqa mhux Leading għaw l-Embassy il-Belt kien biddel u xtrajna ftit seats lira l-wieħed niftakar dak iż-żmien u ħadnihom hemmhekk. Kien żmien differenti, kien żmien sabiħ, kien żmien differenti, ħadd ma kien jitħallas, noħorġu flus minn butna konna, imma konna vera hekk committed ħafna. U konna nedu ħafna pjaċir flimkien ukoll, jiġifieri kienet komunità. U tinjek kien ukoll ftakar li kienet isu villaġġ artistiku kif suppost. U allura kien ikun hemm dan il-cross fertilization bejnietna, jiġifieri niftakar nies bħal Tony Sant, Manuel Mifsud, kollha qegħdin f'postijiet differenti u kollha immorru għand xulxin. Waħda mix-xogħlijiet ta' Peter Busuttil kienet u Tony Sant flimkien tellaw biċċa xogħol teatrali. Jiġifieri kien hemm dan il-crossover bejnietom, din hija ħaġa li llum nimmissjawha immensu, illum nimmissjawha ħafna. U kull attentat li qed isir tant qed isir tru uffiċjali li jeqret ħafna dik il-rebel spirit. U naħseb dik ta' ħaġa li nimmissja jien illum. Fil-fatt kont saqsik, taħseb illi l-fatt illi il-gvern jipprova jibburokratizza l-arti u dawn l-inizjattivi. Eżempju di tal-Arts Village ilna nisimgħu biha li l-gvern jagħmel Arts Village, jiena li nismaħħa di ħajti kollha li ħajjagħmel Arts Village il-gvern. U qatt ma ssir. Ma jiena bħalek niftakar eżempju l-garaxxijiet tal-Marsa, mhux fuq l-iskala. Għaliex il-Marsa kienet iktar ristretta għal gruppi tal-mużika biss. Forsi Tinja Point kien hemm iktar diversità. Imma daw il-postijiet kienu jaħdmu għaliex sempliċiment kien hemm l-aċċess għall-spazju. Ġifieri hekk biss kull ma kien, ġifieri la kien hemm burokrazija, la kien hemm cultural manager u cultural officer u cultural director, ġifieri ma kien hemm xejn minn dawn l-affarijiet u ġast kien hemm l-ispazju u kulħadd kien jaħdem, kienet taħdem l-ekosistema b'xi mod. Waħda mill-problemi l-kbar li għaw tal-funding ukoll hija din li inti tispiċċa tagħmel biċċa xogħol biex tittikja il-kaxex kollha li għandu bżonn l-Arts Council biex forsi tieħu xi ħaġa li ma tagħmel sens. Li ma tagħmel sens, mill-lat artistiku ma tagħmel sens, għax inti tispiċċa tiddirezzjona lilek innifsek, kważi tiċċensura lilek innifsek biex tiffitja ġo dak li qed tissejħlu l-uffiċjaliżmu, il-burokratizija kollha. Taħseb illi qed taffettwa l-arti in ġenerali Maltija kif inhi, ġifieri dan il-ħolqien ta' entitajiet pubbliċi illi qed iqasmu l-flus fl-industrija tal-arti dil-burokrazija kollha. Taħseb illi qabel inti kont qed tgħidli li intom kontu tiddobbaw b'xejn, kontu taraw kif ħatamlu u b'xi mod jew ieħor kontu tirranġaw. Illum il-ġurnata għandek il-kumpanija tiegħek, tagħmel shows kbar, eċetera, eċetera. Illum il-ġurnata qisna qed noħolqu din il-kultura, daw il-funds, fejn inti tista' tapplika biex ikollok il-fondi, tagħmel proġett u la darba illi ħatieħu l-fondi ħatamlu l-proġett.
ma taħsibx li jisna ħansejjak imma u jekk ma tħux il-fondi ma tagħmilx il-proġett. u jekk ma tagħmlux il-fondi ma tagħmlux il-proġett, eżatt. Li dik hija il-periklu hemmhekk illi proġetti tajbin ma jsirux. Issa, ħalli ma nkunx totalment negattiv, biex ma rridx ngħid li l-Arts Council qed jagħmel ħażin li qassam il-flus, assolutament. Mhux qed ngħidu hekk. Mhux dak il-punt. Anzi, minħabba numru ta' żviluppi li kien hemm, illum l-artist Malti għandu forsi aċċess għal żvilupp aħjar, ikun iktar professjonali, qed jifhem x'qed jiġri barra, possibilment għandu aċċess anke għal barra. Aħna market żgħir, ġifieri dejjem ħankunu market żgħir, ġifieri jiġri x'jiġri l-ammont ta' flus li hemm available fis-sens ta' kemm pereżempju kien irid intella show. Hemm limit ta' kemm ħambeħ biljetti u l-istess u r-ran tiegħi dik waħda mill-problemi kbar ta' teatru li r-ran huma osra u ma m'għandikx ċans li tiżviluppa xi ħaġa long term. Imma u allura hemmhekk imbagħad hija tajba li jkun hemm funding biex ipatti għalihom. Però l-ispirtu ħammur lura l-ispirtu tal-80s kien ftit differenti wkoll, konna ħafna iktar kif sa naqbad ngħidha minn ma ninsema' isni xi missjonarju altruisti fis-sens li vera konna naħdmu għax l-idea kienet tajba. Alright? U kif għedlek, jien naħseb kissirt żewġ karozzi inġol l-affarijiet, literalment, inġol il-platform fuq mini u tisflonda biha, ġifieri konna nagħmluhom dawk l-affarijiet, illum tħallas u ġib it-transport u jġorruha huma. Kif tara x-xena teatrali tal-lum minn dik ta' dak iż-żmien? Taħseb illi illum it-teatru naqas jew żdied u inti żgur tista' tgħidli għax qiegħed mitla sew fih u x'taħseb li huwa l-impatt tal-visual media fuq it-teatru? Taħseb illi il-visual media kellu impatt negattiv fuq it-teatru jew it-teatru llum għadu b'saħħtu daqskemm kien fl-80s? Le, assolutament, naħseb illi anzi. Żewġ mistoqsijiet. Mistoqsija naħseb illi illum hemm teatru tajjeb ħafna u producers tajjeb ħafna u producers ħanidhom hekk imġienen illi jonfqu flus kbar biex jitellgħu xogħol tajjeb. Il-kontenut forsi ftit inqas għax naħseb illi għall-ammont ta' investment li hemm biex jittella xi ħaġa vera tajba, imma mbagħad ittella kopja ta' xi ħaġa li qed isir il-West End. Ngħidu li ma tiffitjax fil-mod kif naħseb jien. U qed isiru dawn, jiġifieri jkunu produzzjonijiet tajbin. Imma l-kontenut ikun daqsxejn waħda mhux talli mhux kontroversjali, ma mhux bil-fors għax mhux kontroversjali, ma xejn ġdid. U jsiru dawn ħafna, jiġifieri. Huma tajbin biex l-udjenza dejjem tħossa tajjeb illi qed tara xi ħaġa li telet jiena fil-West End ħanerġa' nsemmi imma qed tara Malta komda. U titla' fuq livell tajjeb ħafna, ġifieri teknikament m'għandna minn xiex niddejqu xejn. Imma fejn qed nippuxjaw għal kontenut hemm ġifieri dik hija parti minnha. Imma ċertament li wieġeb l-ewwel parti tal-mistoqsija tiegħek, hemm ħafna teatru tajjeb għaddej, hemm ħafna nies li qed jippruvaw affarijiet differenti, u hemm nies bħal Du pereżempju li vera jiksru ir-regoli u jippruvaw jagħmlu affarijiet illi jiċċallenġjaw. Simon Spiteri biex inkunu preċiżi u xejn. Per eżempju, waħda minn hemm numru żgħir imma konsistenti ħafna. U mbagħad hemm il-production houses il-kbar. Le, qed isir teatru ħafna. Viżwalment anka
ukoll, ġifieri l-arti viżiva għenet ħafna u jew ħadmet tajjeb, influenzat b'mod tajjeb, ġifieri llum tara teatru min qed jipproduċi u min qed jiddiriġi jagħti każ ħafna il-viżwal. U jkunu maħdumin tajjeb u again illum il-teknoloġija llum id-dwar. Aħna qabel biex biddel kulur, kont toqgħod biddel il-ġel, literalment bidejk. Illum kollox LEDs u super computerized u kollox u tagħmel l-effetti li trid jiswa l-flus, imma viżwalment saru ħafna sbaħ il-shows. Michael, grazzi ħafna, kienet intervista interessanti ħafna. Nispera jkolli l-opportunità li nerġa' nintervistak b'relazzjoni ma' xi xogħol ieħor. U grazzi ħafna, miżdejt insellimlek u aqraw issa il-getsu biex taraw l-istruzzjonijiet ta' Michael Fenech, insomma, fil-ktieb ta' Prepodigic, fis-sit tagħna Martin. Grazzi ħafna, Michael, u il-ġurnata